Il-ħasil ta' riġlejn Ġesu nnifsu jispjegah bħala l-mewt tiegħu, bħala qotja għal bnedmin, bħala qotja li tissiġilla l-intimità tiegħu magħhom. Il-parabola ta' żerrija qiegħda eżatt. Se tiġi ġudikat mhux jekk iż-żerrija tiegħek taċ il-frott, se tiġi ġudikat jekk int żrajtx. Dak li nittrażmettu lil dawk li aħna qegħdin naqdu ikun tassew il-ferħ tal-Knisja li tevanġelizza. Ġesu kieku tkellem fil-passjoni tiegħu kien iġib ġudizzju, iżda huwa jażel is-silenzju, il-silenzju jwaslu għal-mowt tiegħu, iżda bis-silenzju jħalli l-ftuħ li dawn in-nies jarfu minnu Ġesu. Allura, is-sinodalità titlobna li nimxu flimkien man-nies tagħna, iddaħħalna fid-dialogu kontinwu man-nies li magħhom ngħixu il-mixja tal-fidi tagħna. Ekk allura qabel kull tip ta' proposta pastorali, naħseb il-proposta pastorali per eċċellenza li nkunu preżenti, li nkunu magħhom aktar milli għalihom nkunu magħhom. Xi wħud tajru illi jsiru kattoliċi wara li kombinazzjoni daħlu l-katedral u attendew għal-qudiesa u semgħu il-pritka u dik laqtithom. Hemmhekk iddeċidew li jsiru kattoliċi. Min jaf tgħinniex anke l-użu tal-kelma barrani bil-assoċjazzjoni mal-kelma parroċċa biex narfu r-rwol ġdid tal-parroċċa b'solidarjetà ma' kull min qed iħossu barrani imma f'missjoni ġdida li tagħtina dinamika ġdida. Jiena nħobb nirrepeti dawn it-tliet atteġġjamenti li l-Papa Franġisku jinsisti dwarhom għax għalih huma l-ispirtu il-qalba tal-Evanġelju. Il-viċinanza, il-kompassjoni u t-tenerezza.